Kienu 5 l-proposti li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Bulc waqt id-diskors tiegħu fl-attività qrib tagħkom fl-Isla li saret il-ħadd proposti li huma intiżi biex jgħinu lill-poplu Malti u Awċi. Alex Bulc spjega li hu ta' kuljum qed jiltaqa' man-negozji, il-familji u l-anzjani biex jibni l-viżjoni ta' fejn għandu jasal il-pajjiż. Kien għalhekk li fost l-oħrajn ippropona li jnaqqas il-vat fuq l-istabbilimenti tal-ikel minn 18% għal 7%. L-istidien tar-restaurants u l-kiosks u l-istabilimenti tal-catering f'pajjiżna. Aħna iva inwedukom ġala darba nkunu fil-gvern fl-ewwel 100 jum tiegħi bħala Prim Ministru il-VAT tonqos minn 18% għal 7%. Il-kelma tiegħi hija kuntratt u għalhekk nagħtikom it-time frame, għalhekk nagħtikom iż-żmien sabiex intom iżommuni responsabbli tal-kelma tiegħi. Saħaq ukoll li hemm bżonn li nirrispettaw lill-anzjani tagħna u nirrikonoxxu dak li ħallewna u għalhekk ġala darba iva il-Partit Nazzjonalista jkun fil-gvern fl-ewwel budget tagħna iva ndaħlu dawn l-eżenzjonijiet biex il-pensjonanti tagħna kull forma ta' dħul sa 37,000 tkun estiża mit-taxxa. Dik hija il-kelma ta' raġel tiegħi. Billan li jinqas il-pis tal-noli tal-ħajja u għalhekk il-familji jkollhom iżjed flus f'idejhom. Alex Bulc tenna li gvern nazzjonalista jneħħi t-taxxa fuq iż-żieda tal-noli tal-ħajja. Proposta fejn il-kola tkun tax free. Għaliex m'għandix nintaxxaw il-kola tal-poplu Malti u Awċi kollu sabiex nagħtuhom breathing space u dawn ikunu jistgħu jibqgħu għaddejjin il-qudiem. Dan flimkien ma' eżenzjoni tat-taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro minn part-time u overtime. L-ebda taxxa fuq l-ewwel 10,000 tal-part-time u l-overtime sabiex minnu biżel u rrid jaħdem iktar. Aħna ngħinuh, aħna nkunu ta' spalla miegħu biex jimxi l-qudiem. Dan flimkien ma' wedu dwar dak li l-aktar qed jinkwieta lin-nies, il-mass transport fejn mill-ġdid spjega biċ-ċar il-viżjoni tiegħu. Għamilna konvenzjoni nazzjonali, ma nfaqniex miljuni. Għax aħna bil-ftit, però nagħmlu dak illi verament inwedu. U fil-konvenzjoni nazzjonali, aħna fejn mass transportation, ma għamilniex TBA, jiena wedkom. Kelma tiegħi hija kuntratt illi fl-ewwel 100 jum tiegħi bħala Prim Ministru jibda xogħol fuq sistema ta' mass transportation. Dik hija d-differenza min jonfoq il-miljuni u ma joħroġ xejn u min jonfoq il-ftit u verament juri li jrid tmexxija soda, tmexxija serja, verament għandu għal-qalbu lil-Maltin u l-Awċin kollha. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista tem billi appella biex kull Malti u Awċi jpoġġi fuq quddiem il-bajda u l-ħamra illi għalta l-ewwel u qabel kollox lejn pajjiżna biex pajjiżna jagħmel il-qabża li jmiss.